Fl-għodwa tal-ħadd filgħodu diversi persuni inġabru fit-toroq rabtin biex jipparteċipaw fil-funeral tipiku Ruman ta' aristokratiku. Il-katavru inġar bi proċessjoni mill-Villa Rumana ftit pass il-bot mill-kapitali l-antika l-imdina għal katakombi ta' San Pawl fir-Rabat. Fil-bidu tal-funeral saret ċeremonja li fija selmu lil mejjet. Hawnhekk il-katavru ddawwar b'ħafna fjuri u żjud bil-fwieħa miżmuma fi flixkem magħrufa bħala ungentarja. Dan ir-ritt kien isir sabiex tittaffa ir-riħa tinten tal-katavru. Dan it-tip ta' funeral kien isir għal Ruman Sinjur u l-katavru kien jinżamm espost għal ftit jiem qabel id-difna. Xhieda ta' dan huwa l-funeral majestus li sar għad-unur tiegħu. David Cardona, kuratur tal-katakombi ta' San Pawl fir-Rabat, spjega ir-ritt ta' dan il-funeral. Waqt il-funeral kollox kien idur mal-oratur li kien jirrakkonta u jigglorifika il-ħajja tal-mejjet. Warajh kienu kien hemm il-mużiċisti, mbagħad warahom kienu kien hemm il-bikkejja li hija xi ħaġa li kienet għadha ssir Malta sa ftit żmien ilu, jiġifieri inti tħallas in-nies, speċjalment nisa biex jibku fil-funeral. Warahom mbagħad kienu kien hemm skjavi li kienu jiġu rilaxxati mill-mejjed bħala parti fil-wirt u persuna li qed iġġor il-maskli tal-mewt li kienu maskli li kienu jsiru għall-irġiel importanti eżatt kif kienu jmutu u kien mod kif huma jassoċjaw il-familja tagħhom mal-antenati sinjuri importanti li mietu. Mal-wasla taċ-ċerimonja fil-katakombi, il-katavru tniżżel taħt l-art fejn hemmhekk saret id-difna. Wara d-difna saret li klab ir-ritt ta' dak iż-żmien u li kienet issir fil-post tad-difna stess. Hemmhekk ovvjament il-funeral il-mejjed kien jindifen minn nies partikolari jgħidulhom fossores li kienu jieħdu ħsieb id-difna, però mbagħad kienet issir ikla ċelebrattiva mill-familjari l-iktar qrib. Is-Sur Cardona qal li dan il-funeral ittella bħala parti mill-attivitajiet ta' Heritage Malta bilan li tfakkar il-festa Rumana parentalja, festa ta' 7 ijiem li fija Rumani ta' żmien twil ilu kienu jfakru l-mejtin tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.